Ix-Xandir Nazzjonali ġie mitlub jippreżenta policy aġġornata li tinkludi r-rapportaġġ mill-mezzi soċjali. Nagħlem kif waqt rapportaġġ li sar mill-Kamra tal-Aħbarijiet tat-TVM kien hemm ksur ta' imparzjalità dwar stqarrija tal-Partit Nazzjonalista li trattat id-deċiżjoni tal-Qorti fuq l-iżvilupp f'Ħondoq ir-Rummin. L-Awtorità tax-Xandir ordnat biex tali dokument irid jiġi ppreżentat fit-terminu ta' 4 ġimgħat u moddi lill-Awtorità tax-Xandir fi żmien ġimgħa minn kull modifika. Fil-ment tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino għal il-Kamra tal-Aħbarijiet tat-TVM irrapportat id-deċiżjoni tal-Qorti wara l-istqarrija tal-Labor fejn imbagħad komplet bl-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista li ġiet segwita bit-tweet ta' Roberta Bela. Huwa qal li b'dan il-mod l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista spiċċat bejn l-istqarrija tal-Partit Laburista u tweet ta' Bela. Michael Piccinino, rappreżentat mill-avukat Paul Borg Olivier, qal ukoll jekk il-Kamra tal-Aħbarijiet ħasset li t-tweet ta' Roberta Bela kienet newsworthy, kien imissa ġiet irrapportata flimkien mal-istqarrija tal-Partit Laburista u mhux wara l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista. Huwa żied li dan l-aġir mill-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS qed iwassal biex il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista jitnaqqar mill-effettività tiegħu u kien għalhekk li talab rimedju effettiv. Wara li kkunsidrat l-argumenti imresqa, l-awtorità qalt li minkejja ir-rapport laħaq l-element ta' bilanċ xorta kien hemm nuqqas ta' kjarezza mix-xandar li ġejja minn policy tal-PBS u kien hemm nuqqas ta' imparzjalità.